Rapporti f'diversi mezzi tax-xandir internazzjonali qed jgħidu li nqabad l-eks mexxej Libja Muammar Gaddafi. Madankollu dawn ir-rapporti għadhom ma kinux ikkonfermati. Uffiċjali tal-Kunsill Transitorju Libjan qalu li attakkaw konvoj ta' madwar 80 karozza li kienu qed jaħarbu minn Sirte lejn Miżurata. Allegatament f'dan il-konvoj apparti Gaddafi kien hemm ukoll ibnu l-eks Ministru tad-Difiża. Żvilupp fil-każ ta' hacking u spjonaġġ f'korrispondenza li għaddiet bejn il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat u ġurnalista tal-RTK. Il-ġurnalista tal-RTK Sabrina Ġus li korrispondiet mal-kap tal-Oppożizzjoni tkeċċiet minn mar-radju tal-Knisja. Dan wara li korrispondenza bejna u bejn il-kap tal-Oppożizzjoni ġiet fidejn il-mezzi tax-xandir tal-Partit tal-Prim Ministru. Il-każ tqajjem il-bieraħ fil-Parlament bil-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat jitlob lill ispeaker tal-Kamra biex jinvestiga każ ta' spjonaġġ, hacking jew serq ta' informazzjoni mill-email personali tiegħu jew tal-ġurnalista tal-RTK. It-talba li għamel il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat lill ispeaker tal-Kamra biex jinvestiga dan il-każ ħasdet lill-Partit Nazzjonalista. Tant li wara l-intervent tiegħu fil-Parlament l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista irtira storja li kienet lesta biex tiġi mxandra. L-ordni ngħatat ukoll għaliex f'reazzjoni immedjata l-Viċi Prim Ministru Tonio Borg ċaħad dak li kien għadu kif qal Joseph Muscat. Il-Kunsill Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista llum se jiddiskuti l-mozzjoni tal-Oppożizzjoni li qed titlob għar-riżenja tal-Ministru Ostingat wara l-fjask li sar fir-riforma tat-trasport pubbliku. Kien id-deputat nazzjonalista Franco De Bono li talab biex dan is-suġġett ikun diskuss fil-Kunsill Eżekuttiv wara li qal li hu kien se jastieni jekk Ostingat ma jassumix ir-responsabbiltà politika. Din il-pożizzjoni reġa' tennija anke wara li l-Ministru Ostingat ħabbar li kienu se jidħlu fis-seħħ xi tibdiliet u waqt il-programm tiegħek fuq One il-bieraħ qal li din kienet deċiżjoni finali. Fil-Kumitat tal-Affarijiet tal-Kamra l-bieraħ kien deċiż li l-mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni dwar it-trasport pubbliku tkun diskussa nhar il-ġimgħa 4 ta' Novembru. 3 persuni tilfu ħajjithom u 5 oħra għadhom irrappurtati nieqsa wara li vapur irreġistrat f'pajjiżna ereq qrib l-ibħra territorjali tal-Albanija wara li ħabat ma' vapur tal-passiġġieri. L-inċident seħħ għal ħabta ta' 3 ta' dalgħodu. Il-vapur Rina One kellu abbord 10 membri tal-ekwipaġġ mit-Turkija u kien sejjer lejn Montenegro. L-inċident seħħ meta l-vapur li kien qed iġorr xi merkanzija ħabat ma' vapur ieħor irreġistrat it-Turkija bl-isem ta' MF Ankara li kien qed iġorr mal-200 passiġġier. Ħadd ma weġġa mill-passiġġieri li kienu abbord il-vapur ieħor li kien sejjer lejn Bari l-Italja, iżda l-vapur kellu jirritorna lura fil-port li telaq minnu. Fi stqarrija Transport Malta qalet li qed tinvestiga dan l-inċident. Transport Malta qalet li s'issa ma kienx hemm rapporti ta' tniġġis wara l-ħabta. Jidħol fit-tieni jum l-istrajk ġenerali fil-Greċja u jkomplu l-protesti jekk kif il-Parlament jivvota dwar il-miżuri ta' awsterità. Matul il-lejl komplew id-dimostrazzjonijiet buħud mid-dimostranti jispiċċaw bl-inkwiet mal-pulizija. Il-pajjiż jinsab kważi wieqaf hekk kif ħaddiema minn bosta setturi qed jipparteċipaw f'dan l-istrajk. It-temp mistenni jkun ftit imsaħħab waqt iċ-xemxin jew ċari, viżibilità tajba, riħ ħafif għal moderat minn nofsinhar għall beach. Baħar ħafif għal moderat b'imbagħad ftit li xejn. L-ogħla temperatura 24 grad Celsius, l-inqas temperatura 18 grad. Dik tal-baħar 23 grad Celsius, indiċi UV 5.